Din is-sezzjoni hija s-sezzjoni favorita tiegħi. Din is-sezzjoni hija li fija l-iktar li fih proteini, affarijiet bħal tiġiġ, laħmijiet, ħut, bajt, fażola u anki żerija. Proteini huma essenzjali biex aħna nkunu nistgħu nibnu l-muskoli tagħna u nkunu nistgħu nirrikaverjaw u nistrieħu wara li nkunu trenjajna u ħdimna. Ta' min ikun jaf li l-proteini fihom 4 kaloriji għal kull gramma ta' proteina, simili ħafna tal-karboidrati. Meta tkun ħassajjar il-laħmijiet, idea tajba ħafna li taqta' ix-xaħmijiet żejda li hemm mal-laħam. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar ħażid xaħam u kaloriji żejda. Ta' min ikun jaf li l-laħmijiet ħomor u anke affarijiet bħal tuna jibdu jiġu daqsxejn limitati għaliex fihom ċertu affarijiet li ma tantx huma ħelti għalina fi kwantitajiet kbar. Imma still huma importanti għad-dieta tagħna. Hija idea tajba li inti x'inti ġiel affarijiet bħal ħut tista' tieħu l-ħut tal-istaġun li għandu xaħmijiet li huma tajbin huma importanti ħafna għalina, apparti barra minn hekk ikun frisk u jkun tajjeb. Ta' min ukoll ikun jaf li pereżempju affarijiet bħal semin huma importanti ħafna li inti tieħu forsi darba jew tnejn minnhom fil-ġimgħa imma mhux ħafna iktar għaliex imxaħmin iktar forsi minn ħut oħrajn. Imma still huma importanti ħafna. Sezzjoni li ħafna forsi nies ma tantx jużaw ma ċertu l-ikel tagħhom u ħafna minnha forsi ma jogħġbunix huma affarijiet bħal fażola. Imma xi ħaġa tajba ħafna tistagħmel bil-fażola hija tqatta' karotti, tqatta' l-basal, titfaħħhom ġol forn għal ftit, toħroġhom tħallathom ma' fażola bajda, fażola ħamra u ftit stokku ta' tiġiġ, tblendja kollox u għandek soppa tajba mmens. Hija healthy, fiha proteini u ħatimlik. Ħaħallilkom ukoll link ta' iktar informazzjoni tal-Healthy Plate li huwa il-guidelines l-standard li aħna Malta nistgħu nimxu fuqu għan-nutrizzjon tagħna. Bħal dejjem kif ikunx mistoqsijiet, kummentaw nisfel jew bagħtu lili. Saħħa!